Ġie inawgurat il-proġett ta' reġenerazzjoni tas-sala parrokjali bi-swit il-Bażilika ta' San George fil-Belt Victoria f'Għawdex. Ix-xogħlijiet fuq din is-sala saru b'investiment ta' madwar 100,000 euro li nofshom ġew mill-iskema tal-Ministeru għal Għawdex Restoring and Upgrading Venues with the Capacity to Host Mice Events in Gozo. Permezz ta' dan l-investiment ġie installat lift biex is-sala tkun aktar inklusiva u aċċessibbli. Ġew installati wkoll sistema ta' arja kundizzjonata u aperturi ġodda, inxtar apparat audiovisiv, saru xogħlijiet ta' finishings u ġew immodernizzati l-faċilitajiet sanitarji. Il-Monsinjur Joseph Kurmis spjega kif din is-sala tmur lura l-1978 u llum reġgħet tinsab fi stat li tista' sservi lill-komunità parrokjali. Ix-xogħol fuqha kien jinvolvi diversi proġetti differenti fuq livelli differenti bħal huma ta' struttura, bħal huma anki teknoloġiċi u anki proġetti oħra li jgħinu biex din is-sala tista' tkun sala li tista' tiġi utilizzata anki minn persuni ta' bżonnijiet differenti. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri stqar li dan il-proġett se jkompli jsaħħaħ il-prinċipji u l-valuri fih dan il-komunità li jilqa' dan is-sit filwaqt li joħloq aktar opportunitajiet ta' turiżmu reliġjuż u tkellem aktar dwar l-iskema li minna nataw fondi biex seta' jsir dan il-proġett. Din hija skema mmirata propju sabiex ninċentivaw aktar NGOs ġewwa l-Gżira ta' Għawdex sabiex spazji li għandhom jattrezzawhom kif suppost sabiex propju nkomplu nattiraw anke l-Gżira aktar turiżmu ta' kwalità u anke wkoll mod partikolari t-turiżmu reliġjuż li nafu huwa b'saħħtu ġewwa l-Gżira ta' Għawdex irridu nkomplu propju insaħħuh. L-iskema MICE se terġa' tiftaħ fil-ġimgħat li ġejjin u l-appellu biex għaqdiet mhux governattivi japplikaw għal fondi ħalli huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu minn xogħlijiet li jtejbu l-ambjent minn fejn joperaw.